Jgħidu li l-bolol huma l-ambaxxaturi s-sikta ta' nazzjon, juru xeni jew ifakru lir-reċipjent f'avvenimenti ewlenin ta' pajjiż. Iżda issa kull min iżur il-barakka ta' fuq se jara żewġ bolol kommemorattivi użati b'mod differenti biex ifakru żewġ avvenimenti li ħallew impatt internazzjonali li seħħew propju f'pajjiżna. Il-Malta Conference tal-1945 u l-Malta Summit tal-1989. Żewġ avvenimenti li fihom pajjiżna ntuża bħala pont ta' dialogu. Fl-ewwel waħda bejn il-President Amerikan Franklin Roosevelt u l-Prim Ministru Ingliż Winston Churchill u fit-tieni li laqgħet lill-President Amerikan George W. Bush u l-Premier Sovjetiku Mikhail Gorbachev. Iż-żewġ xeni rispettivi maqbuda fil-bolol kienu riprodotti fuq il-bronz mill-iskultur Joseph Ketkuti u mpoġġija f'post prominenti fil-barakka ta' fuq. Edha bassoljif bħala skultura. Aħna għamilna l-modellu minn fuq il-bolla u xonna peress li qegħdin bil-fundarija għamilnija tal-bronzu kollu. Waqt l-inaugurazzjoni ta' plakka kommemorattiva, il-Prim Ministru Joseph Muscat tenna li pajjiżna għadu jżomm l-irwol ta' pont li jaqgħat in-nazzjonijiet fuq temi u konflitti ta' importanza globali. Xhieda ta' dan huma l-avvenimenti ta' ftit xhur ilu, il-Valletta Summit u l-Commonwealth. Għaldaqstant ħarsa lejn il-passat ta' pajjiżna tispira tama għal dak li nistgħu niksbu fil-futur.